Daqqa ta' pinna bejn il-Ministeru għall-Edukazzjoni, il-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb u r-rappreżentanti tal-pubblikaturi waslet għal ftehim li jirregolarizza li kupjar ta' materjal ipprintjat u l-użu diġitali tal-kodba Maltin fi skejjel pubbliċi. B'hekk f'dan il-ftehim li se jkopri l-perjodu ta' sena, il-pubblikaturi u l-awturi se jirċievu sa' massimu ta' 100,000 euro allokati bir-rata ta' 10% għall-użu kupjat jew diġitali ta' kull ktieb ippubblikat. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Ministru għall-Edukazzjoni Ġustin Caruana qalet li dan il-ftehim kien fost l-ewwel affarijiet li bdiet taħdem fuqhom mindu daħlet fil-kariga. Ifisser li l-Gvern se jkun qed iħallas biex l-edukaturi tagħna jkun jistgħu jagħmlu photocopies minn kodba li huma protetti mill-liġi ta' drittijiet tal-awtur. Allura sibna bilanċ biex filwaqt li nipproteġu id-drittijiet tal-awtur ta' min jikteb il-kodba biex niftehmu, nkunu qegħdin ukoll nipprovdu l-faċilità biex it-tfal tagħna jkun jistgħu jagħmlu photocopies minn dawn il-kodba. One News tkellem ukoll ma' chairperson tal-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb Mark Camilleri hekk kif sostna li dan it-tip ta' liċenzjar tal-kodba użati fis-sistema edukattiva huwa obbligu tal-Unjoni Ewropea li kull stat membru jrid isegwi u spjega li l-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb se jkun responsabbli għall-immaniġġjar tal-proċess biex jgħaddi l-fondi msemmija. Sostna wkoll li huwa sodisfatt wara l-azzjoni u l-appoġġ ħabriki tal-Gvern għal dawn ir-riformi leġislattivi. Din hija xi ħaġa pożittiva ħafna, ġifieri grazzi għall-Ministru ġifieri li kienet pronta biex tappoġġja dan il-proċess legali, napprezzaw ħafna aħna min-naħa tagħna li fl-aħħar wasalna biex għall-ewwel darba f'Malta nirregolarizzaw l-użu tal-copyright u tal-photocopying fl-iskejjel f'Malta.